Għal-Partit Nazzjonalista, il-Maltin qed jibqgħu jafdaw u jażlu lil Joseph Muscat fit-tmexxija tal-pajjiż għax m'għandhomx valuri. Għal dan id-Deputat Nazzjonalista David Stellini meta kien qed jieħu sehem fil-programm Extra. Mistoqsi dwar l-istħarriġ tal-opinjoni pubblika illi juru li Muscat jibqa' jikseb fiduċja assoluta, Stellini attribwixxa dan ir-riżultat għax skontu in-nies jinteresshom minnhom infushom, filwaqt li l-Ewropej jinteresshom mill-valuri. Tista' inti tkun profit driven bħala persuna. Inti tippreferi li l-profit għaddej, inti għandek l-investiment għaddej tiegħek kontent qiegħed f'ħajtek kontent għax il-flus ġejjin. Però tista' tkun ukoll persuna values driven. Iffaċċjat bid-domandi tal-preżentatur bosta fatti, Stellini kellu jammetti li l-Maltin iħossu li l-pajjiż sejjer tajjeb. Joseph Muscat għandu sejjer tajjeb fil-istħarriġ għaliex għax in-nies qed jarawh mill-aspett domestiku, ġifieri fil-ħajja ta' kuljum tagħhom qed jaraw li kuntenti bil-mod ta' kif sejjer il-pajjiż. Iżda għal darb'oħra reġa' insista li fl-Ewropa għandhom aktar valuri. Fl-Ewropa hemm ħafna nies li jagħtu importanza lil valuri.